Jeff Zaltman li kien il-moħħ wara l-Aero GP ta' Malta illi saret 5 snin ilu kien ġie Malta sena qabel dan l-avveniment sabiex jitkellem mad-Dipartiment tal-Avjazzjoni Ċivili dwar l-organizzazzjoni ta' din it-tellieqa. Waqt dawn id-diskussjonijiet il-post li ġie kkunsidrat bħala l-aħjar wieħed fejn issir l-Aero GP kien dak tal-bajja tal-Mellieħa. Iżda xi raġuni l-awtoritajiet bidlu l-ħsieb u nħareġ il-permess biex l-Aero GP isir fuq il-port ta' Marsamxett. Fl-10 ta' Settembru li għadda One News kien żvela kif il-permess biex l-Aero GP ta' Malta illi sar f'Settembru tal-2006 qatt ma kellu jinħareġ mid-Dipartiment tal-Avjazzjoni Ċivili. Dakinhar konna żvelajna li nkissru diversi regolamenti tal-avjazzjoni għaliex il-port ta' Marsamxett huwa ristret ħafna. F'dan l-avveniment seħħet ħabta bejn żewġ ajruplani bil-konsegwenza illi wieħed mill-piloti l-Iżvediż Gabor Varga ta' 45 sena jitlef ħajtu. Sorsi qrib is-settur tal-avjazzjoni saħħu ma' One News li Malta hi pajjiż żgħir u bil-limitazzjonijiet l-avveniment żgur li ma setax isir fuq l-art jew qrib ħafna tal-art. Kien għalhekk li l-organizzaturi identifikaw il-kosta tal-Lvant ta' Malta bħala l-aħjar post ideali.